Permezz ta' għajnuna finanzjarja ta' madwar 220,000 euro mill-Awtorità Tal-Ippjanar saru xogħlijiet ta' tisbieħ fi Pjazza Madonna ta' Fatima fil-Pietà u fil-Kunvent ta' Santa Marija ta' Ġiesu fil-Belt li jmur lura għas-seklu 16. L-ewwel ġebla ta' dan il-kunvent qiegħdet fl-1575, 10 snin wara l-Assedju l-Kbir. U bekk kien hemm bżonn ta' manutenzjoni li qarbet it-43,000 euro. Jingħad li l-faċċata ta' din il-binja saret mill-Arkitett Ġlormu Cassar kif kienet id-drawwa f'dawk iż-żminijiet meta kienet qed tinbena l-Belt Valletta. Il-Ministru għall-Ambjent, it-tibdil fil-klima u l-ippjanar Aron Farrugia spjega li permezz ta' fondi bħal dawn qed isiru diversi proġetti li bihom qed jissaħħaħ l-ambjent urban għad-gawdija tal-komunità. Il-kunċett huwa wieħed illi nkomplu insaħħu l-komunitajiet ta' madwarna u maż-żoni urbani ta' fejn in-nies jgħixu u ta' fejn in-nies jaħdmu u allura dawn iż-żewġ proġetti hawnhekk fil-Pietà u l-ieħor ġewwa l-Belt Valletta huma intenzjonati biex isebħu u jameljoraw il-ħajja tan-nies. Il-proġett tal-Pietà jinkludi aċċess aktar faċli għal nies bi bżonnijiet speċjali, flimkien ma' faċilità għal ħażna tal-ilma tax-xita għat-tisqija kif ukoll sistema ta' dawl ġdida. Is-Sindku tal-Pietà Kit Tanti spjega li l-Gvern u l-awtoritajiet qed jaħdmu għal għan wieħed li kwalità ta' ħajja aħjar fi spazji miftuħa għall-komunità. Tagħna l-ewwel nett huwa nieqes mill-open spaces. Fil-fatt fejn qegħdin illum Pjazza Madonna ta' Fatima huwa wieħed mill-uniċi open spaces. Aħna bħala Kunsill bħala tmexxija tal-Kunsill Lokali ridna nagħtu dera ġdida. Għalhekk din il-pjazza inbniet mill-ġdid. Iċ-chairperson tal-Fond tal-Ippjanar il-Perit Vincent Cassar tkellem dwar l-obbligu li mhux biss jiġi salvagwardjat il-wirt kulturali imma anke responsabilità li jkun hawn spazji miftuħa fejn ġenerazzjonijiet futuri jistgħu jintegraw u jibnu relazzjonijiet aħjar permezz ta' proġetti bħal dawn.